X'setgħu kienu r-raġunijiet li waslu lil De Soldanis biex jinħatar l-ewwel bibliotekarju? L-ewwel nett wieħed irid ipoġġi daqsxejn waħda s-sitwazzjoni f'kuntest. De Soldanis sar bibliotekarju tal-biblioteka dik li wara kellha ssir, kellha tiżviluppa bħala l-Biblioteka Nazzjonali ta' Malta. Lejn l-aħħar snin ta' ħajtu, jiġifieri qed nitkellmu bejn l-1763 u mewtu fl-1770, jiġifieri lejn l-aħħar snin appuntu tal-karriera illustri twila tiegħu. Sal-1763 meta appuntu inħatar, De Soldanis kien diġà bniedem magħruf, kien diġà bniedem li pubblika, kien diġà bniedem li ta' kontribut anki permezz tal-kitbiet tiegħu manuskritti. Kien imqabbad sew fiċ-ċirku lokali ta' nies eruditi ta' Maltin, illi kienu l-krema ħanajdu hekk tal-elit kulturali f'Malta. Imma mhux biss, De Soldanis kien ukoll magħruf f'bosta postijiet fl-Ewropa, kien membru wkoll ta' ħafna akkademi barranin ukoll. Jiġifieri kien altru milli bniedem stabbilit, bniedem magħruf li huwa kolt, eċċetera. U allura meta De Tencin, illi kien kavallier Franċiż illi appuntu kellu dawn il-kodba, sa forsi nitlu iktar dwar kif De Tencin akkwista il-kollezzjoni. De Tencin dar fuq De Soldanis, dan il-bniedem magħruf, dan il-bniedem erudit, sabiex joħodlu ħsieb it-twaqqif, l-organizzazzjoni, il-katalogar ta' din il-kollezzjoni. Ta' min forsi wieħed jgħid hawnhekk il-fatt li sa dak il-punt il-biblioteka kienet għadha ma tappartjenix lill-ordni as-saċ imma lil De Tencin, għax De Tencin kien xtara l-kodba u l-biblioteka kienet tiegħu bil-kundizzjoni li meta De Tencin imut il-kodba jgħaddu lill-ordni. U allura l-implikazzjoni hija li l-għażla tal-librar ma kienitx tal-ordni imma kienet ta' De Tencin. Il għaliex ir-relazzjoni bejn De Soldanis u l-ordni, dak iż-żmien il-Gran Mastru Pinto, ma kienx mill-aħjar. Kien hemm il-famuż episodju snin qabel tal-ktib ta' Ċard, kim sejjaħ il-ktib ta' Ċard li forsi nitlu ftit fiha wkoll, u De Soldanis kien implikat bħala l-awtur ta' kapitlu illi xejn ma kien komplimentus lill-ordni u kienet għamet kwestjoni kbira, De Soldanis spiċċa letteralment eżiljat minn Malta u dan kollu. Jiġifieri l-għażla tiegħu bħala bibliotekarju saret minn De Tencin, il-biblioteka da tappartieni l De Tencin derlu li bħala bniedem kolt eċċetra kien l-aħjar għażla li huwa seta' jagħmel.